Insalmilkom. Il-Bord tal-MEPA vota favuri l-estensjoni tal-Power Station ta' Delimara titħaddem bil-heavy fuel oil li huwa żejt l-aktar li jniġġes, u dan minkejja l-oġġezzjonijiet ta' diversi ambjentalisti u rappreżentanti ta' lokalitajiet. Kien biss id-deputat Laburista Rodrik Galdes li huwa membru ta' dan il-bord li jivvota kontra li jinħareġ dan il-permess ambjentali. Wara nofsinhar ingħatat l-aħħar tislima lil Kurt Gauci, il-kuntistabli tal-Pulizija ta' 21 sena li telef ħajtu sbieħ il-ġimgħa li għadda fil-Mall taċ-Ċirkewwa. Il-funeral sar fil-Bażilika ta' San George fir-Rabat. Edgar Gallia Kurmi, il-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru f'Kastilja, għadda email privata u konfidenzjali mibgħuta lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi minn terza persuna lill-preżentatur tal-programm Bondi Plus, Lubondi. Dan sar magħruf dalgħodu fil-qorti. Il-Partit Laburista llum ippreżenta mozzjoni lill-iskrivan tal-Kamra tar-Rappreżentanti dwar il-qagħda prekarja u insostenibbli li jinsabu fihom id-Dekasteri tal-Ġustizzja u tal-Intern. Il-mozzjoni tresqet mill-kelliem ewlieni tal-Ġustizzja José Herrera u mill-kelliem ewlieni għas-Sigurtà u l-Immigrazzjoni Michael Falzon. Jirriżenja ċ-Chairman tal-Mita Claudio Grech. Fost ir-raġunijiet li semma kien hemm il-kampanja ta' attakki fil-konfront tiegħu. Il-Prim Ministru ġdid tal-Italja Mario Monti ħabbar li se jkun qed jirrinunzja għas-salarju doppju tiegħu ta' Prim Ministru u ta' Ministru tal-Ekonomija, u dan biex fi kliemu jkun solidali mal-familji Italjani fi żmien fejn se jkunu qed jintalbu jagħmlu sagrifiċċji. Komplew iċ-ċelebrazzjonijiet minn gruppi ta' studenti li bħalissa qed itemmu b'suċċess is-snin ta' studju fl-Università ta' Malta. Illum kien imiss lil dawk li gradwaw fil-kors offrut mill-Fakultà tal-Inġinerija. Kienet ġurnata mimli attivitajiet għalihom fosthom żjara lil mexxej Laburista. Il-Papa Benedettu XVI jgħid li n-nuqqas ta' xogħol u x-xogħol prekarju inaqqas id-dinjità tal-bniedem u joħloq sitwazzjoni ta' faqar. Il-Papa kienet iwassal messaġġ fuq il-familja waqt kungress li sar fl-Ekwador. Nerġgħu nkunu magħkom fis-7:30 tal-lejla. Tempa l-għada 3-6 ta' Deċembru mis-sena jkun sabiħ li jsir ftit jew biss imsaħħa bil-possibilità ta' ħalbiet ta' xita iżolati aktar tard wara nofsinhar. Viżibilità tajba, riħ moderat mill-punent il-beach li jdur ftit qawwi mill-Majistral. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas tinżel għal 13, indiċi UV 2. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa traċċi. Total ta' xita mill-1 ta' Settembru l-hawn 277 mm.7. Baħar moderata l qawwi b'imbagħad baxx mill-Majistral. Temperatura tal-baħar 20 grad Celsius.